Kotba, ġurnali, magazzin jew e-books. Kulħadd bil-preferenza tiegħu jew tagħha, imma l-importanti li kollha jwasslu għall-qari. Skont Stharrig li għamlet il-kumpanija Misco fuq kampjun ta' 5 metru, il-qari huwa t-tieni l-aktar passatemp popolari tal-Maltin u jidher li l-mezzi teknoloġiċi qed jgħinu wkoll biex aktar Maltin jaqraw. Il-teknoloġija bħall-internet attwalment forsi qed iġġal nies li normalment ma jaqbdux ktieb bidejhom jaqraw. Li hija xi ħaġa bellezza din. 86% tan-nies intervistati jaqgħu taħt il-profil ta' qari. 52% jippreferu jaqraw bl-Ingliż filwaqt li 44% jippreferu jaqraw bil-Malti. Din il-preferenza għall-Ingliż ġejja mill-fatt li hemm aktar għażla wiesa' ta' kotba bl-Ingliż. L-Stharrig juri wkoll li ħafna mill-Maltin jaqraw qabel ma jorqdu. Sikwit ikunu l-ġenituri li jħeġġu l-tfal biex jaqraw. Imma kif jispjega George Mallija, huwa importanti li t-tfal ma jkunux sfurzati jaqraw biex il-ktieb ikun il-ħabib ta' tfal. Tħalli l-ktieb fejn isibu, li taqralu lit-tifel jew lit-tifla, li taqralhom, illi turjhom kemm hu sabiħa l-istorja li hemm f'dak il-ktieb, illi l-ktieb tħallih f'idejhom tibda xaqattaw jekk hemm bżonn u jilagħbu bih, tifhem meta għadhom ma jaqrawx, eventwalment it-tfal weħidhom jiskopru sbuħija tal-kotba.